Kull taħbita tal-qalb tinfirex bħal karba ġo fija, li xxennaqni nkun ħabib ma' min mifni b'tbatija. Nipprovdi lil kulħadd li vera bżonna fil-ħajja, għall-ħerqana li tħobb ma nkunx jiena li nħobb. Imm'Alla li hu permezz tiegħi mhuwiex tiegħi il-kliem li wennes il-ħadd fil-ftuħ miegħi. L-għemil tul il-ġrajjiet u frott tal-Imħabba wis akbar, qalb ta' Kristu Ġesu. Id-dlam jitfi l-għajnejn, taftoqhom titnixxef fil-ħeġġa, jinħas l-għatx bħal f'deżert, kull sport qisu xejn għall-imweġġa. Inħares il-barra, nofri d-dinja tan-nieqa, qalb li lila taf tħobb ma nkunx jiena li nħobb. Imm'Alla li hu permezz tiegħi mhuwiex tiegħi il-kliem li wennes il-ħadd fil-ftuħ miegħi. Frott tal-Imħabba wis akbar, qalb ta' Kristu Ġesu.